13 il-vettura elettrika li ħidmet Transport Malta u 1290 metru kwadru ta' pannelli solari fuq il-bejt tal-istess entità. Dawn kienu fost l-inizjattivi li ttieħdu fil-proġett Port PVEV li ħaddu sehem fih Transport Malta u l-Ministeru għat-Trasport flimkien mal-Awtorità Portwali ta' Katania u l-Provinċja ta' Caltanissetta fi Sqallija. Programm b'fondi mill-Programm Operazzjonali Italja-Malta 2007-2013. Innota dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi fi żjara tas-Segretarju tal-Istat Taljan għall-Affarijiet Ewropej Sandro Gozzi. Żjara li fiha Gozzi ntwera s-sistema ta' fast charging fejn il-karozza li ntwerit tieħu charge sħiħa f'nofsija biss, charge li tik 190 km ta' vjaġġar. Titjib sostanzjali minn teknoloġiji ta' ftit snin ilu. Hawn il-Ministru nota wkoll l-installazzjoni ta' 3 charging carports fiċ-ċirkewwa ta' Xbiex u l-Marsa. Ħidma li flimkien mal-awtoritajiet Taljani se jagħmlu b'mod li jitnaqqsu 200 tunnellata ta' emissjonijiet ta' diossidu ta' karbonju fis-sena. Il-Koordinatur tal-Pjattaforma Nazzjonali għall-Elettromobilità Peter Paul Barbara spjega kif l-iskop tagħhom huwa li jippromovu kemm jista' jkun l-użu tal-elettriku fis-servizzi tat trasport biex titjib l-arja u jintlaħqu l-livelli mitluba mill-Unjoni Ewropea għall-kwalità tal-arja, l-emissjonijiet ta' gassijiet serra u enerġija iktar effiċjenti. Hemm direttivi u targi speċifiki tal-EU fejn sas-sena 2050 il-vetturi kollha jridu jkunu elettriċi. Huwa proċess twil, però aħna rridu nibdew nagħmlu l-infrastruttura in place kif ukoll in-nies jibdew jidraw kif taħdem it-teknoloġija, ovvjament tiċċarġa karozza u hemm habits u behavior differenti li wieħed irid jidra. Min-naħa tiegħu Gozzi sostna li bil-programm ta' fondi l-ġdid jistenna li tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn Malta u l-Italja inkluż fuq l-enerġija u l-għajnuna li negozji żaru medji. Fil-fatt il-fond bejn l-Italja u Malta tnieda nhar it-tnejn li għadda. Is-Segretarju Parlamentari Ian Budge fisser kif il-fond se jsegwi dak tal-2013 li l-proġetti fih danu kienu ffinanzjati sa tmiem l-2015.